Jason Attard ta' 44 sena li jgħix Santa Venera qed jinżamm arrestat wara li fil-jum tal-ħadd minn kmieni filgħodu sa tard filgħaxija u allegatament għamel 11-il telefonata lill-eks mara tiegħu fuq il-mobile personali tagħha. Barra minn hekk huwa ġie mixli li segwiha bil-karozza sal-musta u staqsija mal-liema raġel kienet sejra miegħu. Fil-qorti huwa der iddispjaċut x'in il-maġistrat Natasha Galja Xiberras informatu li kien se jkun qed jinżamm arrestat għal minn tal-inqas 15-il ġurnata. Dan għaliex il-każ irid jinstema' f'qorti oħra. Barra minn hekk il-mara inħarġitilha ordni ta' protezzjoni sabiex Attard ma jkunx jista' jersaq, ikellem jew jagħmel xi tip ta' kuntatt magħha. Dan wara li għamlet rapport fit-taqsima tal-vjolenza domestika tal-Pulizija u qalet l-allegat fastidju kien wieħed serju immens. Eritrean ta' 21 sena baqa' jinżamm arrestat brabta mal-każ ta' serqa fil-Ħamrun. Ermias Gebrezi Giber tresaq il-qorti 2 filgħodu iżda ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih, fosthom li hu u żewġ persuni oħra weġġgħu mara u darbu raġel ieħor meta wettqu serqa vjolenti. Jirriżulta li l-mara inkisrula saqajja. Raġel weħel 3 xhur ħabs sospiżi għal sena wara li ammetta li fil-pussess tiegħu kellu 3 grammi reżina tal-kannabis. Ir-raġel kien għadu kif wasal Malta minn titjira minn Franza u ammetta li nasa li kellu droga fuqu.